Illum se nitkellmu fuq l-istatuti ta' Gran Mastru Verdal. Issa x'inhu ma' statuti? Statuti huma dawk il-liġijiet u l-ordinanzi li kienu joħorġu ġeneralment wara li jiltaqa' Kapitlu Ġenerali. Bħal kull ordni reliġjuż l-Ordni ta' San Ġwan kien ikollu regolarment il-Kapitli Ġenerali tiegħu u wara kienu joħorġu l-istatuti. L-istatuti li ġew stampati fl-1588, jiġifieri wara t-tieni Kapitlu Ġenerali li ġie ċelebrat taħt Verdal, kellhom żieda fihom kellhom l-inċiżjonijiet tal-portraits tal-Gran Mastri. Issa daw l-inċiżjonijiet x'aktarx saru minn Philippe Thomassin li kien Franċiż li għex bejn is-sekli 16 u 17, kien twiled ġewwa Troyes fi Franza u miet Ruma fl-1622. Ninnotaw f'dawn l-inċiżjonijiet li hu speċi l-iskop kien biex jigglorifika, jisebbaħ lill-ordni. Pereżempju hemm ħafna figuri allegoriċi f'dawn l-inċiżjonijiet, anġli u figuri tar-reliġjon, figura tal-fidi pereżempju. L-iskop kien biex juru li l-ordni not kienet qed timxi ma' żmien, allura kienet qed tuża il-forma stampata ta' daw l-istatuti. U t-tieni ħaġa biex appuntu jigglorifikaw l-ordni bħala ħaġa kbira ħafna. Pereżempju hawnhekk fil-inċiżjonijiet naraw tal-Gran Mastru Verdal fejn jidher wiċċu u mdawwar bil-simboli tal-poter. U naħa waħda għandek il-figura tar-reliġjon u naħa l-oħra il-figura ta' San George. U fuq nirnotaw li fuq il-spaltu isu wiċċ ta' kelb li jista' jkun li tissimbolizza jew annimal stess jew bniedem ieħor. Din ġrat ukoll anki reġgħu repetuha fil-Istatuti ta' Winjakur. F'dan il-frontispizju dan iktar huwa dettaljat naraw fih l-arma tal-Gran Mastru fuq fin-nofs, fuq hemm il-kuruna tiegħu u sormontata mill-kappell tal-Kardinal, peress li hu kien għadu kemm sar Kardinal dik is-sena. Fuq il-xelluk tagħna kif qed inħarsu leha hemm elementi tal-papat, hemm it-tjara u l-bis tal-Papa u l-kappell tal-Kardinal. Filwaqt li fuq il-lemin tagħna kif qed inħarsu leha ġifieri naraw elementi militari. U mbagħad dan il-frame qed jiġi isu miżmum minn żewġ torok li huma jiruhom defeated fis-sens sottomessi għaliex ovvjament l-ordni kienet rebħet fuq il-torok fl-assedju l-kbir. Jiġifieri diskors isa kostruzzjoni tiżommuha daw il-priġunieri torok u fin-nofs għandna xemx li qiegħda ġifieri f'nofs dan il-frame u x'aktar tirrappreżenta l-emblema tal-istampatur stess tal-ktieb. Mela kif għadna qabel l-istatuti huma l-liġijiet li l-ordinamenti li jirregolaw il-ħajja interna, l-amministrazzjoni interna tal-ordni. U f'dan il-każ daw il-kapitli kollha f'dan il-ktieb ġifieri li jirrigwardjaw is-suġġetti li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja tal-ordni, ġifieri pereżempju l-Kunsill, il-Gran Mastru, il-dħul ta' kavallieri fl-ordni, kif it-tmexxija tal-isptar, kif fuq il-balliji, il-prijuri tal-ordni, fuq il-kommende tal-ordni importanti ħafna, ġifieri l-artijiet li kellhom li kien ikollhom il-kavallieri. U dawn huma akkumpanjati minn dawn l-inċiżjonijiet li jillustraw dawn l-istatuti. Pereżempju fejn hemm fuq il-konċilju inċiżjoni li juru Gran Mastru mal-Kunsill tiegħu. Pereżempju fuq l-isptar l-istess il-kavallieri qed jieħdu ssib il-morda fl-isptar. Fuq il-dħul tal-kavallieri fl-ordni hemm inċiżjoni turi il-Gran Mastru qed jilqa' żewġ kavallieri ġodda fl-ordni. L-istess fuq is-sorijiet, fuq id-dħul tas-sorijiet tal-ordni fih dan l-ordni ġifieri. Juru sorijiet waħda soru qed tiġi milquha mill-Gran Mastru.